Erġajna ltqajna għal programm ieħor mill-Bibljoteka Nazzjonali fejn għal darb'oħra se nistidnukom tiġu magħna fil-laboratorju tal-Bibljoteka fejn isir il-proċess tar-Restawr. Rajna fi programmi oħra kemm jinvolvi proċessi differenti, id-darba l-oħra rajna il-proċess manwali, illum flimkien ma' Ġewan Xiberras se nitkellmu dwar il-proċess tal-Magna. Ġewan, fidejk, eżattament issa x'involvi xem differenti mid-darba l-oħra għal proċess tal-lum. Mela, infakru li qegħdin nitkellmu fuq ir-restawr tal-karta. Illum ħan nitkellmu kif dan il-proċess isir bil-Magna. Għandna magna apposta li tissejjaħ leaf casting machine illi xogħlaw li timla dawk it-toqob li jkun hemm fil-karta bil-palp biex bekk il-karta terġa' tidher mingħajr toqob. U sintendi hemm għandha proċess għalija. L-ewwel nibdew billi impoġġu l-karta fuq dik li ngħidula filter mesh paper, u mbagħad indaħluha fil-Magna. Kif indaħluha fil-Magna, il-Magna tibda tintela bl-ilma, u mbagħad inżidu il-palp. L-ammont ta' palp li nżidu jiddependi skont it-tip ta' karta u skont kemm hemm ħsara fil-karta. Mbagħad il-Magna għandha pompa li din tiġbed l-ilma u tħalli biss il-palp. L-palp jidħol mbagħad f'dawk it-toqob li konna fil-karta. Wara, mbagħad il-karta tittieħed għal fuq reks apposta biex innixfuha. Sintent dan huwa proċess naturali, ġifieri jieħu wkoll irid jieħu żmien tiegħu, jiddependi wkoll anke fuq it-temp għaliex jekk ikun temp mduż idumu ħafna iktar ma jinxfu. U bekk ikun intemm il-proċess tar-restawr tal-karta bil-Magna. Sewa, kemm interessanti, jiena ma niddejjaq nisma' qatt dwar dan il-proċess. Niftakar kien l-ewwel darba li meta dawruni l-Bibljoteka kien l-ewwel post li rajt. Mort id-dar affaxxinata bil-xogħol imprezzabbli li jsir hawnhekk. Se nkomplu dwar il-proċess. Eżattament issa, kif tkompli l-proċedura? Eżatt, sintendi, il-proċess ma jqafx hawnhekk, dak kien biss ir-restawr tal-karta. Ovvjament issa l-ktieb irridu naqduh. Allura il-paġni jerġgħu jintwew u jitpoġġew wara xulxin, importanti li jiġu ċċekkjati sew biex ma jkunx hemm paġni li jkunu misplaced. U mbagħad jiġu pressati biex titneħħa l-arja minn ġol paġni. Imbagħad jibda l-proċess ta' l-legar fej il-ktieb jiġi llegat skont kif kien sar oriġinarjament. Għalhekk aħna nieħdu ritratti fil-conditional assessment qabel ma jibda r-restawr biex isir bl-istess mod lill-legar. Imbagħad il-ktieb ninkollawh kollha organika. Tkun kollha apposta li ma tagħmilx ħsara ovvjament lill-ktieb. Wara meta l-ktieb ikun nixef impoġġuh fuq press apposta u ndawru l-ispina b'martella apposta biex insaħħu il-ktieb. Fl-aħħar nett jitħiet il-kapitel jew headband u jsir ir-restawr neċessarju li jkun hemm bżonn fuq il-qoxra tal-ktieb. Bekk il-ktieb ikun lest u restawrat minn kollox u l-pubbliku jkun jista' jgawdih. Proset, interessanti. Minn hawnhekk aħna nirringrazzjaw lil Ġewan Xiberras għal dan it-tarif siewi li tatna. Konna qegħdin fil-laboratorju ta' restawraturi tal-Bibljoteka Nazzjonali. Magħna kellna lil Marjo li huwa restawratur tagħna u li beda jurina il-proċess kollu kemm li sar bil-manwali id-darba l-oħra u din id-darba bil-Magna. Miegħu hemm it-tim ukoll Konrad Friġġieri u Michael Bonello. Għal darba oħra, grazzi.